Fl-okkażjoni tal-festa tal-Vitorja kienu bosta tal-familji li żaru l-forti ta' Sant'Angelo li matul il-ġurnata tal-ħadd kien miftuħ għal pubbliku bi prezz ridott. Permezz tal-attivitajiet il-pubbliku seta' jerġa' jgħix l-istorja Maltija bosta kostumi u attivitajiet li jirriproduċu l-wirt storiku Malti. Fost oħrajn permezz ta' attivitajiet u stands diversi li kollha joffru aspett differenti għat tradizzjoni folkloristika. Fost l-attivitajiet organizzati b'kommemorazzjoni għal jum il-Vitorja kien hemm parata u d-disa wirja ta' falkunerija u l-aħħar ġurnata tal-wirja imsejħa Behind Closed Doors li matul dawn ix-xhur offrit tarif dwar l-istorja u l-użu ta' dan il-wirt arkitettoniku. Fost attivitajiet li taw ħajja lil din il-ġurnata storika. Wara nofsinhar in-nies setgħu josservaw il-kompetizzjoni tar-regatta minn fuq is-sur tal-forti. Net News kellem ma' numru ta' nies li esprimew il-faxxinu tagħhom għal forti ta' Sant'Angelo. Interessanti, jien kull sena niġi hawnhekk, jiġifieri kull sena niġu għal qudisa, imbagħad immorru għat-tur għax bħalluni kien hemm dik l-okkażjoni li jiftħu ir-residenza jew part mir-residenza tal-Gran Mastru. Tħalt f'postijiet li jien qatt ma tħalt fihom. Għas ideja m'għandi li jeżistu. Rinnovat sabiħ ħafna, aħna ġejna anke fi żminijiet meta kien għadu mhux rinnovat, u appost sabiħ ħafna. U l-quddisa li jkun hawn għalija tfisser ħafna. L-atmosfera li jkun hawn jiena ġenni tħossni li jiena Maltija ta' veru. Jiena joġobni ħafna, aħna konna tfal ħafna mill-Birgu. U hawnhekk fit-8 ta' Settembru dejjem konna niġu, kienet tkun attraction għalina li ħan niġu Sant'Angelo, speċjalment biex naraw ir-regatta. It's fantastic. I like the exhibitions and the people dressed up in all the different costumes. And it brings history to life. It's really good. Il-forti ta' Sant'Angelo kien importanti immens għal protezzjoni ta' gżiritna minħabba l-irwol u l-pożizzjoni strateġika tiegħu. Flimkien mal-qlubija u reżiljenza tal-Maltin, dan il-forti kien wieħed mill-fatturi prinċipali li żamm it-torok milli jelbu l-Maltin fl-assedju l-kbir. Net News kellem ukoll mal-kuratur ta' Heritage Malta Matthew Balzan li spjega s-sinifikat tal-forti Sant'Angelo fil-kuntest tal-wirt storiku tiegħu. Llum qed nikkommemoraw il-vittorja tal-assedju l-kbir tal-1565 u din hija tradizzjoni li l-forti jiftaħ għal pubbliku li tmur lura sa mill-1887. Apparti minn hekk, din is-sena hija wkoll l-aħħar ċans għal viżitaturi li jara l-wirja temporanja li tellajna Behind Closed Doors Fort Sant'Angelo and the Royal Navy b'tifkira tal-40 sena anniversarju minn jum il-ħelsien. Apparti hekk is-sinifikat storiku tal-forti ta' Sant'Angelo jestendi għal fatt li kienu ukoll iservi ta' kwartieri ġenerali għal militar tal-ħakkiema tagħna, fost oħrajn tal-kavallieri, tal-Franċiżi u anke l-Ingliżi, u bekk ikompli jsawwar l-istorja Maltija.